Aħna minn sijin hawnhekk jekk mhux għal xi power station jew riċiklaġġ, meta tgħid li ġej mis-sawt isek tistħi. Dan kumment fost bosta li ttieħdu bħala parti minn studju li sar fuq l-impatt soċjali tal-Università Amerikana f'Marsa Scala. Ir-residenti ta' Marsa Scala b'mod ġenerali huma favur l-iżvilupp, iżda esprimew ix-xewqa li ż-żona tibqa' tilqa' l-familji. Esprimew approvazzjoni għal proġetti ta' investiment tanġibbli li jiġu mwettqa fil-ħin u li jtejbu l-kwalità ta' ħajjithom bil-fatti u mhux bil-kliem. Fil-fatt kienu partikolarment pożittivi dwar it-tibdil fl-attività ekonomika u fl-opportunitajiet ta' xogħol li l-proġett se jġib. U ma jemnu li ċertu aspetti tal-ħajja mhux se jkunu effettwati, bħal pereżempju l-aċċess għas-servizzi pubbliċi, inkluż dawk tas-saħħa, tibdil fl-istruttura tal-familja Maltija jew użanzi reliġjużi. Qalu li jixtiequ bilanċ bejn l-interess ta' residenti u dak tan-negozji u kienu pożittivi dwar l-abilità tal-Gvern li jimplementa strateġiji li jħarsu l-interessi ta' residenti u li jkomplu jgħinu lill-komunità tal-lokal. U ma tkellmu dwar il-bżonn ta' sistema li tirregolarizza traffiku u l-ispazji tal-parkeġġ, sistema tajba ta' drenaġġ u governanza tajba fejn jidħlu applikazzjonijiet tal-stabilimenti ġodda ta' divertiment. Minnaħa l-oħra il-poplu tal-Kottonera jemmen li l-fatt li se jkun hemm parti mill-kampus f'Bormla se jkollu impatt pożittiv fuq l-età tal-popolazzjoni fl-inħawi. L-età medja tal-popolazzjoni Maltija hija 40 sena, iżda fil-Birgu pereżempju 22% tal-popolazzjoni għandha 65 sena jew iktar. 0.4% biss mill-istudenti li gradwaw mill-Università ta' Malta fl-2010 kienu mill-Kottonera. U fil-waqt li ħafna skejjel meqjusa ta' reputazzjoni tajba ħafna fetħu l-bibien tagħhom għall-ewwel darba fil-Kottonera, ħafna minnhom irrilokaw. Għalhekk residenti tal-Kottonera jemnu li l-kampus se jtejjeb l-attitudni lejn l-inħawi u jżid l-interess f'attivitajiet li jinvolvu gruppi fil-komunità. Jemnu wkoll li dan se jġib titjib ekonomiku u titjib fl-impjiegi disponibbli. Partikolarment f'Bormla l-ammont ta' nies taħt l-34 sena li huma bla xogħol huwa ogħla mill-kumplament tal-pajjiż. Ir-rapport jinnota li f'Bormla 16% tal-popolazzjoni qed tieħu l-benefiċċji. Iċ-ċittadini tal-Kottonera huma tal-fehma li l-proġett se joħloq aktar faċilitajiet ta' rekreazzjoni, se jtejjeb l-infrastruttura tal-post u li jkun hemm titjib fir-riżorsi storiċi u dawk kulturali. Kumment minnhom pereżempju jgħid hekk: min ifittex li joqgħod fis-saw tgħidli int? Jien naħseb li jekk ikun hawn università barranija, ir-rota ddur għal kulħadd. Jien anke nitħajjar nixtri flett biex nikkrieħ jekk nara li l-affarijiet sejrin sewwa u li din mhux xi ħaġa ta' sena jew tnejn.